Ir-rikkezza tax-xena artistika Maltija ma tinsabx biss fl-istili adottati u fl-istorja twila tagħha, imma wkoll fil-varjetà kbira ta' materjali użati. Wieħed mill-mediums l-aktar popolari fost l-artisti Maltin huwa ċ-ċeramika, xogħol tat-tafal, moħħmi u ddekorat. Meta tgħid il-kelma ċeramika, in-nies f'moħħhom jiġu ħafna affarijiet. Kmamar tal-banju, madum, settijiet tal-porċellana, tal-ikel. Fil-fatt, daw kollha ċeramika. Ċeramika kull ma hi tajn, tafal, li jinħaraq, jiġi moħħmi ġo forn tal-fuħar, f'temperaturi daqsxejn kbar, u jbiddel in-natura tiegħu minn ħaġa li tista' taġina issir ħaġa solida. Jiena ċ-ċeramika meta bdejt nagħmilha kien jaffaxxinani it-tafal kif tista' inti toħloq forom bih. Jiena mpinġi wkoll u anke mpitter, però dan għalija huwa materjal li huwa eċitanti ħafna. Iċ-ċeramika taqqad fiha ix-xjenza u l-arti u din li laqtitni ħafna. U iktar ma ħdimt biċ-ċeramika, iktar skoprejt li hemm element spiritwali ħafna fil-materjal innifsu. L-ingredjenti li hemm fit-tafal li huma lumina, silika u ilma jinsabu f'ġisimna wkoll. Allura, jekk inti meta jmut xi ħadd jagħmlu cremation tiegħu, l-ashes tiegħu jistgħu jintużaw bħala ceramic material u anke tinħoloq glaze minnha. U jiena dik affaxxinatni u bqajt newden fuq qatt mela hemm element ta' verità fil-istorja li Adam ġie maħluq mit-tajn tal-art. Aħna għandna rabta mat-tafal, mad-dinja tagħna. In-natura taċ-ċeramika hija illi tibda bħala tajn, tgħaddi min-nar, tinħema u mbagħad issir iktar b'saħħitha, iktar solida, tibdel in-natura tagħha. Bażikament dik hija. Għal bosta snin Sina Farrugia ħadmet bħala għalliema. Illum il-ġurnata Sina taħdem fl-istudju tagħha, iżda t-tagħlim u t-taħriġ baqgħu għall-qalba tant li s-sukta tistudja fi Brunel University ta' Londra u tħarġet f'bosta workshops fejn komplet tiżviluppa l-istil partikolari tagħha. Naħseb l-iktar li ġejt influenzata huma mill-għalliema tiegħi u mill-ħbieb tiegħi li huma artisti jew għalliema wkoll u magħhom stajt iddiskutejt. L-għalliema tiegħi tal-Iskola tal-Filosofija wkoll jinfluwenzaw ix-xogħol tiegħi fil-fatt. Wieħed mix-xogħlijiet li ħadimt dal-aħħar kien ibbażat fuq studju li għamilna hemmhekk ta' mantra, incantation, ħloqt minnha speċi ta' installation 8 piedi bi 8 piedi. U naħseb illi għalija kienet tfisser ħafna dik l-installation. U ħafna drabi ix-xogħol tiegħi huwa influenzat minn dak li nkun qed nagħmel fil-mument fajti minn xiex inkun għaddejja. Nipprova għalkemm huwa diffiċli ħafna biex tesprimi ruħek biċ-ċeramika għaliex mhuwiex ma qed riżultat immedjat, imma l-proċess biex jinħadem kif qed tara huwa twil ħafna, imma nipprova għalkemm hemm dawn l-intoppi kollha sakemm tispiċċa b'riżultat, ngħid xi ħaġa li tfisser, li tkun tfisser, mhux għalija biss, imma forsi għal dawk li ħarsu lejha wkoll. Inħobb naħdem skultura bit-tafal, timmodella, inħobb nuża ħafna textures u jaffaxxinawni ħafna anke l-forum. L-aħħar xogħlijiet li għamilt provajt li l-forum mad-daqqatajn ikunu użajt iċ-ċirku u id-diagonal. U f'exhibition oħra li kont għamilt użajt iċ-ċirku ġo l-kaxxa, imma dik kienet installation u speċi għamilta minn ħafna unit żgħar.
Il-forn jorbotni wkoll illi ma naħdimx xogħol kbir u naħarqu kollu f'daqqa, għax il-forn li għandi huwa żgħir. Allura ix-xogħol naqsmu f'sezzjonijiet u mbagħad naqqadhom wara. L-iktar li nħobb naħdem jiena affarijiet li niffurmhom bidejja. Pereżempju, tallimt nuża ir-rota tal-fuħar u għandi xogħol li għamiltu bir-rota tal-fuħar, però id-dritt u dritt għandi il-polt naqra żgħir u dejjem sibta daqsxejn diffiċli biex nżomm it-tafal iċ-ċentrat. Għalkemm iktar tard u mbagħad skoprejt li kien hemm artist Ġappuniż illi kien ġwejjaħ u li deħ ma kienux għadhom b'saħħithom u kien juża tafal artab ħafna biex joħloq il-bomblu fuq ir-rota, imma minflok jagħmlu dirett fuq ir-rota kien jagħmlu fuq biċċanjama. Allura hu meta il-bomblu kien ikun lest ma jmissux, kien jaqalaw kollox bil-injama ta' taħtu. U jien għad forsi jmissni nibda nagħmel hekk. U provajt għandi xi xogħol, imma ma jħajjarniex ħafna. Jien naħseb li fil-bidu it-tafal kien maħdum min-nisa. Fis-soċjetajiet primittivi naħseb li n-nisa kienu jagħmlu x-xogħol tat-tafal u jaħarqu l-bombli u kienu jużawhom biex jaħżnu żjud, imbejjed, ilma, ikel ġovihom. Imbagħad meta skoprew ir-rota u bdew jaħdmu fuq ir-rota, il-mara ma baqgħetx daqshekk taħdem it-tafal għalkemm fis-South America rota damet ma daħlet, allura hemm ħafna nies għadhom jaħdmu t-tafal bidejhom, ħafna minn pots South American kienu kollha maħdum minn blidejn. L-irġiel mbagħad bdew jaħdmu t-tafal fuq ir-rota, kien speċi impenn. Jien naħseb qabel il-mara kienet tlaħħaq ma' trabili kollha u t-tisjir u forsi xi ħjata u fl-istess ħin tmur tagħmel xi daqsxejn fuħar u tlaħħaq ma' kollox. Naħseb għadhom hekk in-nisa jlaħqu ma' kollox. Iktar ma jkunu b'saħħithom, iktar jagħmlu xogħol kbir u b'saħħtu. Aħna n-nisa naħseb irridu nużaw naqra moħħna u nagħmlu xogħol illi jekk ikun kbir maħdum minn units pereżempju. U pereżempju ma' tfal tal-iskola konna nagħmlu murals, l-murals kienu magħmulin minn tiles żgħar, kull tifla li konna nagħlem tagħmel tile pereżempju. U mbagħad tibni, u jien l-istess nagħmel, jiena naħdem biċċiet, mhux bil-force style kwadrata, ġifieri, imma x-xogħol nqattaw u mbagħad inkun nista' naqdu wara li jkun inħaraq fil-forn. Sina Farrugia esebit madwar il-Mediterran, fl-Ingilterra u fl-Istati Uniti, u għandha relazzjoni speċjali mal-Gżira ta' Ċipru, fejn tadbitu għal serje ta' wirjiet imtella f'kollaborazzjoni bejn artisti Maltin u Ċipriotti. Bħalissa għandi ħafna xogħol, ix-xogħol ta' ċeramika. Bażikament meta jinħadem l-ewwel jidħol darbtejn fil-forn tal-fuħar. L-ewwel darba joħroġ terrakotta, jiġifieri ikollu mingħajr kulur. It-tieni darba tista' tiglejżjah fejn jista' joħroġ bil-kulur u mbagħad ikollu lega ta' ħġieġ fuq illi tagħmlu ma jgħaddix ilma minnu, ma jkunx porus. Issa jiena preparajt ħafna xogħlijiet ili nipprepara mhux ħażin, fis-sajf nipprepara u fix-xitwa mbagħad naħraqhom fil-forn għax fl-istess jien qed insaħħar naqra mid-dar bil-sħana tiegħu għax itella temperaturi ta' il fuq minn 1000 degrees centigrade, ġifieri temperaturi kbar. Ġifieri bħalissa dak ix-xogħol li qed nippjana li nagħmel, nixtieq li fis-snin li ġejjin nagħmel żewġ affarijiet importanti. Jiena barra li nagħmel iċ-ċeramika ġieli ktibt xi versi u qegħdin jiġru ma' kullum kien jiġifieri fil-kxaxen u niġborhom
nażel l-aħjar u forsi nagħmel pubblikazzjoni żgħira u magħha intella eżibizzjoni taċ-ċeramika. Dak li nixtieq. Għandna xi ħsieb li nagħmlu eżibizzjoni grupp ta' ċeramisti wkoll, dika nittamaw li ma tkunx daqshekk il-bogħod. Forsi nistiednu xi ċeramisti minn barra jieħdu semmana wkoll kif konna nagħmlu qabel sa ftit ta' snin ilu. Ġifieri jiena dejjem lesta li nieħu sehem f'eżibizzjonijiet kollettivi, però b'mod personali dan li nixtieq. Illi l-exhibition li jmissni nagħmel issa magħha ikun hemm ġabra żgħira ta' dawn il-versi li nħobb nikteb kuntant. Sina hija waħda minn bosta nisa Maltin li qed jesploraw l-arti taċ-ċeramika bi stili, tekniki u lwien differenti. F'dan l-istaġun se nkomplu nlaqqawkom artisti oħra li fi spiritu simili qegħdin jesploraw varjetà wiesa ta' temi b'materjali daqstant ieħor varjati. Għaddieħla.